Waqt attività taħt it-tinda f'Birkirkara illi għalija attendit folla numeruża, il-mexxej Laburista Joseph Muscat sostna illi il-kontradizzjonijiet li qed jinqabad fihom Lawrence Gonzi dwar il-proposta tal-mediċini out of stock juru illi jinsab f'paniku elettorali. L-ewwel il-Prim Ministru ħareġ jgħid illi il-Gvern se jkun qed iħallas lura lill-pazjent il-prezz li jkun ġililu biss. Imbagħad is-Sitt filgħodu qal li n-nies mhux se jkunu qegħdin iħallsu għaliex il-Gvern se jirranġa mal-ispiżjar hu. Però fl-aħħar sigħat waqt il-programm Disset, il-Viċi Kap Simon Busuttil li kiteb il-programm elettorali nazzjonalista reġa' qal illi il-pazjent se jkun qed iħallas. Sostna illi din is-sitwazzjoni turi illi l-programm elettorali nazzjonalista mhuwiex studjat u li sar malajr. Dan huwa paniku elettorali tal-ar tip, ta' programm elettorali li mhuwiex studjat, ta' programm elettorali li sar ta' malajr u nerġa' ngħid imnalla ma kkupjajniehx mela. Joseph Muscat spjega kif gvern ġdid qed joffri pakkett ta' proposti għal membri tal-korpi dixxiplinati. Fil-waqt li jkompli jinvesti fil-forzi armati, gvern ġdid se jara illi tingħata pensjoni tas-servizz lil membri tal-protezzjoni ċivili u jdaħħal il-kunċett tal-25 sena servizz. Il-korpi dixxiplinati se jkollhom ukoll id-dritt li jissieħbu fit-trade union tal-għażla tagħhom mingħajr iżda id-dritt ta' strajk. Gvern ġdid se joffri wkoll kundizzjonijiet aħjar lil membri tal-Korp tal-Pulizija. Is-sitwazzjoni li qegħdin nipproponu aħna hija li x-xogħol ekstra, l-extra duty, il-pulizija jiġu ntaxxati biss bil-15%. Ħalli nirringrazzjawhom tax-xogħol kbir illi qegħdin jagħmlu. Qegħdin nipproponu wkoll bidla importanti u li tkun bħala dritt, mhux bħala konċessjoni, imma bħala dritt kemm għall-pulizija, għas-soldati, għas-civil protection għal kulħadd. Kull min ikun għadu ma laqx il-25 sena servizz u ikorri jew alla ħares qatt imut waqt il-qati ta' tmrijietu, il-familja tal-soldat tal-pulizija u eventwalment tal-membru tas-civil protection li ikorri jew jmut waqt il-qadi ta' dmirijietu ħatinata il-pensjoni full daqs li kieku dak il-persuna għamlet 25 sena servizz. Dan apparti miżuri oħra biex jiġu protetti l-pulizija u persuni oħrajn li jkunu f'kuntatt mal-pulizija. Ħanħarxu l-pieni fuq min jattakk uffiċjali pubbliċi. Mhux rridu ndaħlu mill-ġdid rispett lill-uniformi. Għalija mhux aċċettabbli nibqgħu nismaw għal snin sena wara l-oħra b'xi mod jew ieħor stejjer dwar min waqa' mid-depo minn ħarab u spiċċa hekk u għalina mhux aċċettabbli. U allura qegħdin nipproponu numru ta' affarijiet. Fosthom il-lock-up u l-postijiet differenti fid-depo tal-pulizija u postijiet oħra għandhom ikunu kollha kemm huma sorveljati bi closed circuit cameras fejn bl-ebda mod ma jkun jista' jsir l-ebda tip ta' abbuż. Mistoqsi dwar l-edukazzjoni b'mod partikolari l-għajnuna lill-iskejjel tal-Knisja, Joseph Muscat qal li gvern ġdid irid jaħdem mal-iskejjel tal-Knisja u dawk privati għaliex huma partners essenzjali fil-qasam edukattiv. Għalhekk il-programmi kollha li ħabbar il-Partit Laburista fl-edukazzjoni se jkunu implementati mhux biss fl-iskejjel tal-Gvern imma anke tal-Knisja u privati. Joseph Muscat saħaq illi l-Partit Laburista se jibqa' għaddej b'kampanja pożittiva dwar l-għaqda nazzjonali. Kampanja li qed tkisser il-politika tal-passat u qed tħares lejn il-futur ta' politika differenti, mentalità u anke stil differenti. L-appell tiegħi hija lil dak kollha li tradizzjonalment dejjem jivvutaw lil Partit Laburista u jaraw nies ġodda resqillejna kif naf li diġà qegħdin tagħmlu ilqawhom fostna lil dawn il-persuni u hemmnuhom għax jien qiegħed nemminhom u konvinti li ħajwettqu dak li qegħdin jgħidu.